sħuti insara. Meta konna qed nippjanaw il-vista tiegħi f'Għawdex kien hemm xi postijiet illi jiena immedjatament insistejt illi nżur bħala wilt din il-gżira bħala ibn din id-djoċesi illi għenitni nikber imxiet miegħi u immaturatni. Dalgħodu wara li żort il-qabar tal-ġenituri tiegħi u taħuti flimkien ma' dawk tas-Sorjiet Salesjani, saċerdoti u oħrajn familjari, mort fejn irċevejt il-Magħmudija, fejn sirt membru tal-ġisem mistiku ta' Kristu, parroċċa tal-Fontana, fejn irċevejt il-Magħmudija, is-sagrament tal-Ewkaristija u s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Mort l-oratorju fejn nibtet, kibret u s-saħħet iż-żerrija tas-sejħa tiegħi Salesjana. Wara li kont għamilt 3 snin fis-seminarju u bħala seminarist ipparteċipajt fil-ħajja ta' djoċesi, fl-oratorju u kbirt sakemm wasal il-mument illi mbagħad għamilt il-passaġġ mas-Salesjani. Wara l-oratorju għadna kif ġejjin mis-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Kif għedtilhom hemmhekk kull mument importanti tal-ħajja tiegħi jien irsaqt lejn Marija. Tlabta u sibta tistennini. Tlabta u sibta tkellimni. Tlabta u baqgħet timxi miegħi. Issa kien jonqos postijiet tar-Rabat li jiena ħassejtni nħossni partikolarment marbut mal-Knisja Katedrali u mal-Parroċċja ta' San Ġorġ. Jiena kbirt fir-Rabat, jien dejjem ippruvajt li ngħix is-sejħa tiegħi bħala nisrani li napprezza l-ħajja tal-Knisja fid-djoċesi tagħna. U għandi ħafna raġunijiet għaliex qiegħed hawn. Ir-raġuni l-ewwel qabel kollox biex niġi quddiem Marija u nġeddet il-konsagrazzjoni tiegħi ta' Salesjan. Rid nagħmilha hawnhekk. Rid nagħmilha hawnhekk għas sempliċi raġuni li jien sew bħala familja imma sew ukoll bħala seminarist. Jien hawnhekk sibt saċerdoti li ħabbewni, li għafdawni, li edukawni u li stmawni. Insemmi lil-Dun Tarċis, li kif tafu huwa n-nanna tiegħi, li m'għandix għalfejn ngħidilkom kemm huwa importanti fil-ħajja tagħna. Però nixtieq insemmi hawnhekk il-Monsignor Carmelo Scicluna, arċiprit meta jien kont seminarist. Nixtieq insemmi il-Monsignor Giovanni Bosco Gauci, illi ħabni, għenni u dejjem interessa ruħu fija u baqa' jakkumpanjani sal-aħħar nies ta' ħajta. Il-ħoħ Monsignor Giuseppe Gauci. Dawn huma xi wħud mis-saċerdoti tal-Knisja Katedrali illi jiena nibqa' eternament grat lejhom. Meta ġejt mitlub nagħmel it-tridu tal-Madonna, għamiltu bħala dover li jien għandi biex inħallas id-dejn ta' dak li jiena rċevejt hawnhekk. Għalhekk qiegħed hawn illum. Nitlobkom titolbu għalija ħalli il-pis lil mulejtani ta' Rettur Maġġur jiena nista' nġorru bl-għajnuna ta' Marija. Don Bosco lilna Salesjani edukana li jkollna devozzjoni speċjali lejn il-Madonna. Il-famuża frażi kunu devoti ta' Marija u tkunu tafu xi ġifieri l-mirakli. Għalhekk nirringrazzjakom ta' din il-merħba li tajtuni ma kellix dubju li tlobkom tkomplu titolbu għalija u nitolbu għad-djoċesi tagħna ħalli tkompli tagħti vokazzjonijiet, hawn ħafna familji tajbin, hawn ħafna żgħażagħ li qegħdin ifittxu.
Għaw ħafna żgħażagħ li qed jistennew adulti, kif diġà kelli l-okkażjoni li ngħid kemm il-darba f'daw il-ġranet, illi kapaċi jindikawlhom it-triq bl-eżempju iktar milli bil-kelma, illi kapaċi juruhom il-fidi bil-ħajja tagħhom, bil-għażliet tagħhom, iktar milli b'modi oħrajn. Nitolbu fuq kollox u nagħlaq għall-Papa. Papa l-jum ismu sabiħ. Papa l-jum għandu bżonn ħafna talb. Għandu bżonn ħafna talb għaliex l-isfidi li għandha l-Knisja bħalissa kull ma qed jgħaddi l-ħin, kull ma qed jgħaddu x-xhur qed jikkomplikaw irwieħhom. Ma nafux qed jistennina għada, nafu l-mulejx qed jitlobna llum. Li nitolbu għar-raj universali, li nitolbu għas-suċċessur ta' Pietru, li nkunu warajh, nimxu miegħu u quddiem Marija Santissima nitolbuh biex tkun għalih dak li Don Bosco għalinna li hi l-Madonna, u għallima, madre e maestra. Għalhekk nistetinkom biex flimkien ngħidu 3 famarijiet famużi ta' Don Bosco, imbagħad nixtieq nersaq lejn l-istatwa tal-Assunta ħalli nagħmel il-mument tat-talb tiegħi. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Naf li l-isqof sfortunatament meta ġiet imħabbra d-data kif taf jien kelli niġi f'Mejju kien kollox ippreparat anke bil-preżenza ta' żewġ banet. Naturalment iċ-ċirkustanzi kif ġew darba ma kienx possibbli. L-isqof kitibli mill-ewwel qalli Fabio qalli jiena ħanku qiegħed l-Awstert li ma jimpurtax imma naf li Dun Ġwan għandu messaġġ tal-isqof għalina, għalija u għalikom. Grazzi Don Fabio. Messaġġ ta' merħba tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma lir-rettur maġġur tas-Salesjani Don Fabio Attard. Għażiż Don Fabio, għalkemm bħalissa ninsab il-bot minn artna nixtieq ningħaqad mas-saċerdoti, mar-reliġjużi, l-istituti sekolari u l-lajċi kollha ta' Dijoċesi ta' Għawdex biex nagħtik minn qalbi merħba. Merħba Don Fabio, merħba lilek li inti għawdx bħalna f'Għawdex tiegħek u tagħna. Aħna kuntenti li l-mulej sejjaħ lilek biex tkompli taqdih fit-tmexxija tal-Opra Salesjana mibdija mill-Qaddiż Don Bosco. Jaqbadni l-bard u fl-istess waqt nimtlew b'sentimenti ta' ratt il-ħajr il-Alla meta niftakru li inti l-11 il-suċċessur ta' dan il-Qaddiż kbir. Merħba Don Fabio, merħba lilek, reliġjuż saċerdot li ħadd il-formazzjoni nisranija tiegħek fil-familja għażiża tiegħek, fl-oratorju Don Bosco, u imbagħad l-ewwel parti tal-formazzjoni tiegħek fis-seminarju ta' Dijoċesi tagħna. L-imħabba tiegħek lejn il-ġenerazzjonijiet taż-żgħażagħ waslitek biex tagħżel li tiddedika ruħek prinċipalment għal din il-faxxa għażiża u mimlija enerġija u fl-istess waqt tant delikata. Merħba Don Fabio, merħba lilek rettur maġġur tas-Salesjani, merħba fid-Dijoċesi żgħira tagħna, dijoċesi li kif taf int għandha spirtu missjonarju qawwi u xewqa kbira li tkun ta' għajnuna fil-Knisja Universali. Fil-waqt li nirringrazzjak ta' żjara tiegħek, inweduk it-talb tagħna biex tkompli tkun ta' ispirazzjoni għall-Knisja kollha, speċjalment fir-rigward tal-faxxa żagħżugħa
li tant kienet għall-qalb Don Bosco. Nitolbu għalejk biex din l-enerġija żagħżugħa tkompli tdakkar il-Knisja kollha kemm hi. Nitolbuk titlob għall-Knisja tagħna biex il-mulej jkompli jberikna b'żgħażagħ ġenerużi li jkomplu jagħtu ħajjithom għalih anki fl-istess vokazzjoni Salesjana. Nawguralek mill-qalb. Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, 4 ta' Ottubru, tifkira ta' San Franġisk ta' Assisi. Nieħu l-okkażjoni fil-qosor ħafna biex nirringrazzja lill-Isqof Anton li miegħu hemm kuntatt kontinwu kif hemm ukoll mal-Isqof Charles u l-Isqof Joe. Kont magħhom l-Isqof Charles il-ġimgħa u l-Isqof Joe il-bieraħ. Għaliex veru li jien issa rrid nara l-globu iktar milli l-blatit, imma l-eruq hemm qegħdin. U meta jitolbuni xi ħaġa l-isqfijiet, speċjalment l-isqfijiet tagħna, jiena immedjatament impoġġi ruħi disponibbli għaliex huwa l-mod kif inħallas lura il-ħafna li rċevejt u l-ħafna li għadni nirċievi. Għalhekk nixtieq Ġwan lill-Isqof tgħaddilu dan il-messaġġ kif jiena rringrazzjajtu ġa minn qabel illi kolli ċans nittamel id-darba li ġejja niġi jiena stess u nagħmel vista ta' kortesija b'mod anke personali. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. L-att ta' konsakrazzjoni. Missier u Alla tiegħi, inta għalik tridni u għażiltni meta tajtni l-magħmudija biex inwieġeb għall-imħabba ta' ibnek Ġesu għalija li qiegħed isejjaħli biex nimxi warajh aktar mill-qrib. Imnebbaħ mill-Ispirtu Santu dawl u saħħa għalija. Nixtieq inġedded l-għotja tiegħi nnifsi lilek. Għalhekk jiena nagħti ruħi kolli kemm jiena għal ġid ta' dawk li tibatni naħdem fosthom. L-aktar tfal u żgħażagħ fqar u li ngħix fis-soċjetà Salesjana faqda ta' ħajja u ħidma ta' aħwa għax bekk ikolli sem fil-missjoni fejjida tal-Knisja. Għalhekk hawn jien quddiem ħuti inġedded il-wedi tiegħi li ngħix ħajja ta' obbedjenza, ta' faqar u ta' safa fit-triq tal-Evanġelju kif infassla fil-Kostituzzjoni Salesjana. Il-grazzja tiegħek missier, il-ħarsien ta' Omna Marija għajnuna tal-Insara, ta' San Giuseppe, ta' San Franġisk ta' Sales u ta' San Juan Bosco ħuti s-Salesjani jiqfu miegħi kuljum biex inwettaq dak li hawn jien quddiem Marija qiegħed inwiegħed. Amen. Don Ġwan, rigal minn naħa tiegħi u tal-komunità Salesjana b'tifkira tal-vista tagħna fid-djoċesi nixtieq li tgħaddi lil Monsinjor Anton Tewma fl-okkażjoni ta' din il-vista b'sens ta' rikonoxximent, il-merħba u l-attenzjoni u l-akkompanjament spiritwali li hu qiegħed jagħti lid-djoċesi u li aħna bħala familja Salesjana nagħtu l-għajnuna u s-sosten kollu. Fismi il-gratitudni waqt li nassikura lill-eċċellenza tiegħu li nkompli niftakar fih u li ngħinu mill-aħjar li nista'. Monsignor Noel Saliba, arċipriġ ġdid tal-Katedral, il-kapitlu katedrali, il-komunità parrokjali tal-Katedral tal-Assunta. L-istess, b'sens ta' gratitudni minn naħa tiegħi bħala Rettur Maġġur u tal-familja Salesjana f'Malta fl-okkażjoni ta' din il-vista. Jalla l-impenn li inti ġejt imsejjaħ għalih u d-dedikazzjoni ikomplu jsaħħu din il-komunità. Fismi
nuri il-gratitudni personali waqt li nassikura lilek il-Presbiterju u l-parroċċa kollha kull għajnuna mis-sema u kull akkompanjament ta' Marija. Grazzi, Monsignor. Aziz Rettur Maġġu, Fader Fabio, ringrazzjak fisem il-komunità kollha tal-Parroċċa tal-Katedral u fismi personalment u fisem din il-komunità kollha nixtieq nofrulek xi ħaġa li tfakkrek żgur f'dan il-mument għażiż fejn inti ġeddid din il-professjoni solenni qudiemna quddiem il-Knisja ħalli jibqa' tifkira ta' dan il-moment ta' talb li qsamna flimkien u b'argurju anka sinċir fil-missjoni li l-mulej qed jafdalek. Qabel nersaq quddiem l-assunta jiena waħda mill-affarijiet li żgur dawn is-snin li ġejjin ma nistax nagħmel huwa li fl-assunta nkun hawn inqaddis mal-isqof. Kull meta kien ikolli opportunità li ninserta l-holidays tiegħi matul dal-perjodu dejjem kont nitla' u niċċelebra għaliex. Illa li aħna fis-16 ta' Awwissu għandna l-birthday ta' Don Bosco. Però wis probabbli kull 15 ta' Awwissu il-Papa wkoll iqaddis Castel Gandolfo. U jien bħala Rettur Maġġur nkun hemmhekk qed nikkonċelebra miegħu kif kont din is-sena. Nittama li fl-impossibilità li nkun hawn inqaddis mal-isqof ta' dioċesi f'jum fis-solennità tal-Assunta nipprova nagħmel mill-aħjar li nista' li almenu nkun preżenti għal xi ġurnata tal-kwindiċina. Illa għaliex nixtieq li l-momenti matul ix-xahar ta' Awwissu meta ninserta Malta inġedded l-imħabba tiegħi lejn Marija u nġedded il-kuxjenza tiegħi li jiena akkompanjat minn din omna tas-sema. Grazzi, issa nersaq lill-Assunta.
qegħdin noqorbu lejn l-eluq ta' dan il-moment importanti ħafna fid-djoċesi tagħna u fil-katedral u issa r-rettur maġġuri se jippreżenta bukkett fjuri fuq il-qabar ta' Dun Pawl Mikallef li huwa sinonimu mal-familja Salesjana. Dak il-moment ippermettuli nitlob minn kull wieħed u waħda minnkom nagħmlu talba f'qalbna għaż-żgħażagħ u għas-soċjetà tal-lum li għalija tant ħadem Don Bosco u saċerdoti bħal Dun Pawl Mikallef sabiex l-ispirtu tal-Vanġelu jitnissel, jikber u jagħti l-frott fil-qlub ta' ħafna.
inġbarna fl-imkien għal din l-Ewkaristija fil-jum tal-Ħadd. Il-liturġija tal-lum tkellimna dwar il-fidi. Bniedem mingħajr fidi jagħmel ħafna ħsara u jweġġa' ħafna nies. Fil-waqt li min għandu l-fidi jgħix bla biża' u jħalli l-ispirtu tal-qawwa, tal-imħabba u tar-rażan imexxuh. Għalhekk bħall-Apostli nitolbu lil Mulej ikattar fina dejjem il-fidi. Il-lejla bħala komunità qegħdin niċċelebraw il-festa parrokjali tal-Madonna tar-Rużarju. Waqt din iċ-ċelebrazzjoni sejjer jingħata wkoll il-mandat lill-katekisti fil-bidu ta' sena kateketika ġdida. Ejjew nitħejjew sabiex niċċelebraw din l-Ewkaristija, inqumu bil-wieqfa waqt li nilqgħu fostna lis-saċerdoti flimkien inkantaw. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Fidi namlu t-talba tagħna lil Mulej bħal mamlulu l-Apostli. Kattar din il-fidi li żrajt f'qalbna fil-jum tal-Mamudija. Waqt li niċċelebraw il-festa tal-Madonna ta' Rożarju, permezz ta' din it-talba u l-protezzjoni ta' Omna Marija, nitolbuha takkumpanjana ħalli din il-fidi minkejja l-kurrenti li għaddu madwarna ma tintefiex imma tibqa' ddawwa lil ħajjitna u ta' madwarna. Nilqgħu wkoll il-katekisti l-animaturi tal-gruppi tal-parroċċa
f'talba ħerqana għalihom waqt li qed nibdew sena pastorali ġdida. U nofru din il-qudiesa għal benefatturi tal-Knisja Katedrali Mario Azzoppardi u Cettina de Brincat, Pauline Maria Boġeja, Xavier Vella, Joseph u Josephine Caruana. Ħuti nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijitna. Nisqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bl-emil u bil-ħallejt id-dmirijieti. Tijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewi. Nitolbu sawa fruħna mulej il-grazzja tijak biex aħna li bitħabira tal-anġu għarafna li Kristu ibnek sar bnidem għattalb tal-Verġni mqazza Marija bil-passjoni u il-mew tiegħu naslu fis-seb tal-qawmien mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Arrim il-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Mulej, kemm se ndum nokrob għall-għajnuna u inti ma tismax, jew ngħajjad vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turin il-ħażen u inti toqgħod ħares lejn il-ħtija. Qudiemi erda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera, onqoxa fuq tavlozzi, hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra. Għax id-dera sseħħ meta jkun waqta, tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, int stennija għax tiġi żgur, ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux rieħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Ejjew inqimuh u ninxtaħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għax huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'merba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Arrim it-tieni ittra ta' San Pawlo Apostlu lil Timotju. Aziz, infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal siedna, anqas minħabba fiha, priġunier tiegħu, imma aqsam miegħi tbatija l-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi, fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li jgħammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat f'idejk. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Dini l-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien l-apostli qalu lil-mulej, kattar fina il-fidi. Weġibhom il-mulej, kieku kellkom fidi imqar daq żerrija tal-mustarda,
kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minkom. Wieħed minkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jira. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu ejja qisha u oqgħod għall-ikel. Jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol nixrob jien u imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħaj lill-qaddej talli jkun għamel li jordnalu? Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu. Aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej Tifħili l-Kristu. Il-festa tal-Madonna ta' Rosario taf l-oriġini tagħha fl-1571, 6 snin wara l-assedju il-kbir ta' Malta, meta l-Imperu Ottoman fit-telfa li ġarrab f'pajjiżna bħal-irtira għamel żmien ta' riflessjoni u 6 snin wara fil-port ta' Lepanto fuq in-naħa tal-punent tal-port f'Greċja ipprova jagħmel tentattiv ieħor, kumbattiment qawwi biex jipprova ixejjen il-fidi nisranija. Il-Papa San Pio Ħamsa illi għandu rabta ma' pajjiżna għal fatt li għen lil ġensna biex jibni l-ħitan tal-Belt Valletta, insista man-nies kollha sabiex jitolbu it-talba ta' Rosario ħalli Sitna Marija tinterċedi għal poplu f'dak il-kumbattiment, dak il-mument ta' prova għal fidi nisranija. Fi kliem ieħor din il-festa li jimbagħad mill-Papa Klement 11 ġiet mifruxa mad-dinja kollha li tiġi ċelebrata ta' kull sena, ta' fil-bidu tagħha f'mument qawwi ta' prova tal-fidi. U żgur li meta wieħed jaqaf jirrifletti ftit illum, insibu li l-qagħda ma tantx differenti minn dik ta' żmien il-kumbattiment tal-Lepanto. Sewwa meta wieħed iħares lejn relazzjonijiet bejn pajjiżi bħal Iżrael u Gaza, l-Ukrajina, ir-Russja u pajjiżi oħrajn, però kumbattiment mhux inqas bejn il-familji, fil-familji. Kumbattiment anka biex il-Knisja u l-membri insara, il-membri tal-poplu Talla, ikunu jistgħu jgħixu il-fidi tagħhom. Illum biex tkun nisrani u tgħix il-ħajja ta' nisrani, tafu daqsi iktar minni kemm hu kumbattiment ibes. Il-ħajja li qed jgħixu l-adolescenti u ż-żgħażagħ tagħna anke sa minn età tenera għaddejjin minn mument ta' prova li tipprova teqridilhom ħajjithom, tirrendilhom il-ħajja tagħhom miżerja. Mela anke llum qegħdin ngħixu fi żmien ta' kumbattiment bħall-gwerra ta' Lepanto. U s-soluzzjoni f'din il-qagħda tagħna x'inhi? Li mill-ġdid nerġgħu niskopru iż-sbuħija tat-talba ta' Rosario. Għaliex ir-Rosario kif jgħidilna il-Qaddis Papa San Giovanni Paolo II, ir-Rosario huwa il-Vanġelu fil-qosor. Il-misteri tal-ferħ, tad-batija, tad-dawl u tal-glorja. Ir-Rosario huwa, skont kif ifisser San Lawrenz Ġustinjani, bħal dak is-sellum illi għaqqad l-art mas-sema. Permezz tat-talba ta' Rosario, Marija ittella it-talb tagħna quddiem Alla u tniżżel fuqna bnedmin fil-ħtieġa f'dan il-wiet ta' kumbattiment il-grazzi ta' Alla.
Għalhekk is-soluzzjoni hija waħda ċara, jiddependi minna jekk aħna ninaqdux f'talba ħerqana it-talba ta' Rożarju li nkomplu nżommuha ħajja fil-ħajja personali, fil-familji tagħna, fid-djar tagħna, fil-knejjes tagħna. Għaliex dak il-mument li fih aħna nieqfu biex nitolbu din it-talba, fid-dinja li qed ngħixu fiha ħafna drabi jkun l-uniku mument fejn il-membri tal-familja jiltaqgħu flimkien. Għaliex nafu li l-ħenijiet ta' min jgħix taħt l-istess saqaf ħafna drabi ma jiltaqgħux flimkien. Mela din it-talba tenna anke umanament, tenna nsibu ftit ħin biex niltaqgħu flimkien, nitolbu flimkien. Anke fuq livell imbagħad spiritwali. It-tieni aspett li xtaqt nieqaf fuq huwa dak li jgħid San Pawl lill-Isqof Timotju fit-tieni qari tal-lum meta jgħidlu għajjem fik id-don ta' Alla. Dak li jgħid San Pawl lill-Isqof Timotju iktar milli il-vokazzjoni saċerdotali u episkopali tiegħu sabiex jgħix is-sejħa tiegħu b'mod sħiħ ma jintelaqx, ma jitmewwitx, ma jżomm il-ħeġġa fis-sejħa li jagħmillu l-mulej, imma iktar minn hekk tħeġġeġ fik id-don ta' Alla kien qed jirreferi għad-don tal-fidi li kien irċieva aktar kmieni, dak id-don li intu koll irċivejnieh. It-talba ta' Rożarju tenna biex inżommu din il-fjamma tal-fidi li rċivejna fil-Magħmudija b'saħħitha u żżomm sod anke quddiem kull kurrent li jipprova jitfi l-fidi tagħna. Il-fidi hija bħal pjanta li apparti li tħawwilha trid tagħtiha s-sustanzi biex tikber, trid issaqqiha u kif nistgħu nikkuraw għall-fidi tagħna? Bit-talb, bil-momenti li nsibu biex ngħixu flimkien u nesprimu l-fidi tagħna. Mod speċjali bit-talba tar-Rożarju. Dik it-talba li nafu li kienet oriġinarjament iffurmata għal dawk in-nies li ma kinux jafu jikbu jaqraw. Għaliex dawk li kienu jafu jikbu jaqraw, ir-reliġjużi u s-saċerdoti kienu jaqraw is-salmi, il-ktib tas-salmi, il-brevjar. Imma dawk li ma kinux jafu jikbu jaqraw, hemmhekk ġie suġġerit lilhom li jieqfu dawk fuq il-misteri ta' Rożarju u jgħidu 150 Ave Marija mqasmina 10-10 fuq 15-il posta. Naturalment aktar tard kif tafu f'dan il-millenju il-Papa San Giovanni Paolo II, ispirat mill-kidba ta' San George Preka, introduċa wkoll il-misteri tad-dawl, imma oriġinarjament ir-Rożarju kien jikkonsisti f'150 Ave Marija li jirrappreżentaw il-150 salm tal-ktib tas-salmi. Mela dan huwa il-Vanġelu fis-sempliċità tiegħu imma fil-profondità tiegħu, talba mhux biss vokali imma meditattiva biex tenna nqajmu fina id-don tal-fidi. U t-tielet messaġġ joħroġ ċar minn dak li l-apposti talbu lil Ġesu, kattar fina il-fidi. Ħafna drabi aħna nitolbu xi ħaġa għax inħossu l-ħtieġa tagħha. Mela nibdew mill-profond ta' qalbna, dik ix-xewqa li ngħixu fis-serenità u l-paċi li hija frott il-fidi. Il-fidi li ngħixuha imbagħad fl-andament tal-ħajja ta' kuljum, mhux li nagħmlu affarijiet straordinarji, imma dak li nagħmluh b'fidi straordinarja. Għaliex nemmnu li hemmhekk qed naqdu s-sejħa tal-mulej. U meta Ġesu jgħid ta' madwaru lilna magħhom, meta tkunu għamiltu dan kollu, ejdu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu, hemmhekk Ġesu mhux qed jgħid li aħna bla valur, imma qed jgħidilna li meta aħna nikkuraw il-fidi, din hija l-attività ewlenija li għandna nagħtuha importanza. Għaliex meta aħna nħarsu l-fidi tagħna u nsaħħu l-fidi tagħna, imbagħad kollox jiġi f'postu. Meta persuna titlob bil-fidi, hemmhekk tissaħħaħ u tiflaħ għal kumbattiment, il-familji jkunu iktar reżistenti u reżiljenti,
u jkollna soċjetà iktar b'saħħitha li toffri tama ta' sew għal kull membru tas soċjetà speċjalment dawk l-aktar dgħajfa. Illum waqt li se nagħtu il-mandat lill katekisti u l-animaturi tal-gruppi tal-parroċċja tagħna, ejjew nitolbu għal xulxin, inwiżnu l-xulxin fit-triq tal-ħajja u dan il-wens ngħixuh billi nitolbu t-talba ta' Rożarju ħalli tkompli tqajjem fina id-don li Alla żera fina, d-don tal-fidi, u hekk flimkien mal-katekisti u l-animaturi nagħtu appoġġ lill-familji u lill-ġenerazzjonijiet kollha ta' żmienna biex din il-fidi tagħti frott u frott bil-kotra. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistieden issa lill-katekisti u l-animaturi biex jiġu hawnhekk quddiem il-Presbiterju, il-koll aħna minn postna bil-wieqfa nassistu għal dan il-mument fejn il-komunità qiegħda tagħti dan il-mandat lil dawn il-persuni li b'mod volontarju se jgħinu sabiex inkomplu noffru formazzjoni nisranija trawwin fil-fidi lil ġenerazzjonijiet kollha li għandna llum. Kemm ħaġa sabiħa li mill-komunità parrokjali tagħna għandna numru tant sabiħ ta' persuni intom il-katekisti u l-animaturi illi bħeġġa qed toffru mill-ħin tagħkom mhux illum biss, dan huwa impenn għas-sena pastorali kollha. Issagrifikajtu ħadd issagrifikaw l-affarijiet personali u familjari tagħkom għal ftit ħin kull ġimgħa biex toffruha għal ġid tal-formazzjoni nisranija. Kemm m'għandnax inkunu grati lejkom. Ħut jeżiż li tkun katekista jew animatur ifisser tassumi responsabilità u l-impenn ta' evangelizzazzjoni. Issa biex nagħtukom dan il-mandat mitlub u neċessarju li tiddikjaraw solennement quddiem il-Knisja id-disponibilità tagħkom. Għalhekk intom lesti li liberament u b'mod responsabbli twieġbu għas-sejħa ta' Kristu u tal-Knisja tiegħu. Intom lesti li timpenjaw ruħkom li tistqarru u tkunu xhieda tal-fidi kattolika faqda sħiħa mal-Papa, mal-Isqof tagħna, mal-Arċipritu s-saċerdoti l-oħra. Intom lesti li twaslu titrasmettu id-don tal-fidi li tfal, żgħażagħ u adulti afdati fidejkom skont it-tagħlim tal-Iskrittura u tal-Knisja. Intom lesti li tieħdu sehem mod attiv fil-ħajja tal-komunità parrokjali imsaħħa bis-smieħ tal-kelma tal-Alla, tal-Ewkaristija, tal-ħajja sagramentali, tat-talb u tal-karità. Intom lesti li tikkoperaw u tikkollaboraw mal-Isqof, mal-Arċipriet u mas-saċerdoti maquda miegħu biex ikompli jikber il-poplu qaddis ta' Alla. Għalhekk, intom il-katekisti u l-animaturi tal-gruppi tal-parroċċa, irċievu s-salib ta' Kristu dan il-mandat li tagħtek il-Knisja llum. Qis li tkunu xandara tas-sew tal-Evanġelju, emnu l-Evanġelju u għexu dak li temnu u xandru dak li temnu. Amen. Issa se jgħaddi il-kurċifiss minn quddiem l-animaturi u l-katekisti jagħtuh il-bewsa tas-salib b'għad ta' aċċettazzjoni ta' din il-wiegħda li għadhom kemm għamlu.
Jixraq li nagħtuhom applaws ta' awgurju u support għad-disponibilità tagħkom. Grazzi. Ejja issa flimkien nisqaru l-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox. Nissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Nissel mhux magħmula tura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mitu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bel-imwiet skont il-kodba mazza tal-assema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin, is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-Knisja ilha 2000 sena issejjaħ l-isem imbierek ta' Marija Ġesu. Aħna winħarsu lejn dik li ġiet magħżula biex tkun strument f'idejn Alla li jista' kollox, nitolbu u ngħidu għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal-Knisja sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' l-kelma tiegħek u tagħmilha nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal-familji sabiex bħal l-ewwel komunità nisranija jibqgħu maqogħdin flimkien fit-talb ma' Marija Ġesu nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdid it-triq tal-ħajja nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għalina sabiex aħna u nfittxu li ngħixu stil ta' ħajja dejjem iżjed evanġelika inħarsu lejn Marija bidu u xbija tal-Knisja nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Nitolbuk mulej tilqa' fiħdanek il-benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Mario Azzoppardi u Cettina de Brincat, Polin Marija Buġeja, Xavier Vella, Joseph u Josephine Caruana, u dawk li kienu katekisti u animaturi wejnu fil-formazzjoni tal-poplu nisrani biex tagħtihom premju xira fis-saltna tiegħek nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Fi ftit skiet nagħmlu wkoll it-talba personali tagħna. Nitolbu wkoll għar-Rettur Maġġuri, Fader Fabio Attard, fil-missjoni li l-mulej fdalu fidejh, u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. U Alla inti tajtna fil-Verġni Marija ġbija tal-Knisja li titlob. Aħna nimeditaw il-misteri tal-ħajja, il-mewt u l-qawmin ta' ibnek Ġesu fit-talba ta' Rożarju Mqaddis. Nitolbuk li tkun jistħoqqunna li naslu għandek inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakrukom li f'dan l-ewwel ħadd tax-xahar il-ġabra tkun bris il-manutenzjoni tal-katedral. Mal-offerta tal-ħobs u l-inbit, illum nofru lil mulej il-qtieħ il-qalb, id-dubji u d-disfatti tal-ħajja tagħna, fl-imkien ma tal-beħerqana biex ikattar fina l-fidi li kapaċi tbiddlilna u twettaq il-mirakli kbar fil-ħajja tagħna. Waqt il-purċissjoni tal-offerti inkantaw fl-imkien.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Dall-offerti li qegħdin nagħmlulek, għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jissoqqunna l-wedit tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nirringrazzjawk. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fil-festa ta' Marija dejjem Verġni taħt it-titlu ta' Rożarju li nislet iben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita taħt li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet ma' s-serafini u l-qawit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħa il-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Gesù,
Għalek mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin witlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu brad il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk li l-offerta tal-Knisja tiegħek ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għam offerta li tibqa dejjem qudiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw tqdim għalina qudiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u l-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qadej tiegħek il-Papa Leon 14, l-Isqoftana Anton, l-Isqfiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba it-talb ix-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lillu lidek kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin mod partikolari il-benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Mario Azzoppardi u Cettina De Brincat, Polin Maria Buġeja, Xavier Vella, Joseph u Josephine Karwana u dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-kol flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bħala familja waħda nitolbu lil missieri saħħaħna fil-fidi permezz tat-talba ta' Rużarju u flimkien nitolbu lil missier u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Fil-qudisa kollha it-talb huwa indirizzat lil Alla l-Missier, imma hemm talba waħda indirizzata lil Kristu fejn nitolbuh 4 rigali, 4 doni, hija din it-talba. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għati jaslim u laqda li jintrid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn.
Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li neħid nobit ta' dinja, ħenin dawk li ma mistidna għallik la tal-ħaruf. U li ma jistolix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejqa. Il-mulej u tant qrib tagħna u rrid isir ikel spiritwali għalina biex jakkumpanjana f'kull stadju ta' ħajjitna. U meta nilqgħuh bil-fidi juri fina s-seta u l-qawwa tiegħu. Nersqu għalhekk nirċevuh bil-fidi waqt li flimkien inkantaw.
Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Sitna Marija ta' Rożarju itlob għalina. Nitolbu mulej Alla tagħna dan is-sagrament aħna nxandru l-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għatina li nissibu miegħu fid-dbatiju biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u l-glorja u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Fit-tmiem din l-Ewkaristija nħejju ruħna ħalli tibda l-proċessjoni nimxu wara l-vara ta' Sitna Marija ta' Rożarju u b'fidi nitolbu din it-talba anke kif talabna l-Papa Leon 14 nitolbu b'fidi għal paċi kull fejn hemm bżonn. Imbagħad meta niġu lura fil-Knisja nagħlqu bil-barka sagramentali. Inmulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli
nidħlu bil-mod insibu postna għal dan l-aħħar moment li bih nikkonkludu din il-festa li qed niċċelebraw ġisitna Marija ta' Rożarju Mqaddis. Inselmu flimkien lil Marija issa qabel nirċievu l-barka sagramentali dik it-talba li tanta għażiża għal qalb ta' Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija inmulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sitna Marija ta' Rożarju Mqaddis, itlob għalina. Nħejju ruħna issa biex nirċievu l-barka sagramentali, nilqgħu fostna l-Ġesu b'attaqima u adorazzjoni. Marija li tgħidilna għamlu dak li jgħidilkom hu għaliex Marija trid tressaqna lejn bina Ġesu. Waqt li nkantaw flimkien nilqgħu l-Ġesu Ewkaristija. Mulej Ġesu, inti li jogħġbok tatina lil ommok bħala l-om tagħna biex tatina l-imħabba sħiħa fil-bidu ta' sena pastorali ġdida, f'riġlejk impoġġu permezz ta' Marija il-ħidmiet pastorali kollha tal-komunità parrokjali tagħna. Flimkien ma' dawk kollha li jiffurmaw parti minn din il-komunità, parti mill-poplu tiegħek. U l-lejla waqt li qed nikkonkludu din il-manifestazzjoni ta' fidi permezz ta' Marija taħt it-titlu ta' Rożarju. Nitolbuk kbirek mulej
lill-Papa il-Jun 14, lill-isqijiet kollha, mod speċjali l-isqof tagħna fil-vjaġġ apostoliku tiegħu ġewwa l-Awstralja. Birek lis-saċerdoti tagħna. Birek mulej il-familji tagħna fid-diffikultajiet kollha li jkunu għaddejjin minnhom. Weżinhom mulej bil-preżenza u bl-imħabba u l-għajnuna tiegħek. Mulej iftakaru birek lil morda kollha, lill-emigranti, dawk li jinsabu il-bot minn familji tagħhom mixtuthom. Birek mulej liż-żgħażagħ, lit-tfal, l-adolescenti u lit-trabi tagħna. Birek mulej il-gżejjer tagħna sabiex ngħixu dejjem fil-paċi maqudin miegħek. Permezz ta' Marija għatina din il-barka tiegħek biex tilħaq il-qlub tagħna u tagħmilna ulijiet denji tiegħek. Nitolbu għal benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali u tal-parroċċa tagħna ħajjin u mejtejn. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritin kif is-sema jikda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom u mulej mistriħ ta' dejjem jistriħu fis-sliem. Dal-misteru għal-kubtejna ejjew mela naduraw qudiem ir-riti ġodda b'surit qod ma jispiċċaw bitwemmin ġolbna nħossu dak li sensile jaraw lil-missier irraddu liben qalbna kollha kull tifir vejamat perik qalbna imħabbitna l-fuq it-tir lill-Ispiritu li ġej minnom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġib ħalejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu klinqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla edha dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu fl-imkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus ta' fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.
Farul mulejn tomġnu skolla, se popoli kolla, għax kbira jtjubitu mana, u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. Gloria jmissiru lill-liben, u lill-Spiritu jissatu, kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Marja, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost is-nisa, u imbirek u l-frott tal-tijek Ġesu. Adisa Maria, Om Allah, itlob għalina bit-tifin, issa fissija tal-mewtana, amen. O sita Rosario,